Irridu nibnu fuq is-serjetà u nqisu r-realtà ta' madwarna. Hekk sostna Alex Perici-Kalaxxone fil-Kunsill Ġenerali wara li ġie elett bħala l-Viċi Kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista fejn flimkien mal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech se jkun qiegħed ikompli l-proċess ta' tiġdid tal-partit. Filwaqt li rringrazzja lill-ex Viċi Kapijiet David Aġġus u Robert Arrigo, Alex Perici-Kalaxxone sostna li b'dan il-votu għandu responsabilità kbira fuq oġru. Jiena konxju ħafna li marbut ma' dan il-vot tal-lum u marbut mal-fiduċja li joġobkom tatuni hemm responsabilità u responsabilità mhux żgħira. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista insista dwar l-importanza li l-attivisti xamru l-kmiem f'kull struttura tal-partit sabiex jingħaqdu f'aktar idejat u esperjenzi bilan illi jitfasslu l-aħjar strateġiji għal ġid tal-poplu Malti Wawċi. L-qalb tal-Partit Nazzjonalista kienet għada u tibqa' hawn. Fil-waqt li Alex Perici-Kalaxxone ringrazzja lil ħaddiema ta' Media Link u insista dwar il-bżonn li kulħadd jimxi f'direzzjoni waħda sabiex il-Partit Nazzjonalista ikompli jissaħħaħ. Alex Perici-Kalaxxone twieled fi 17 ta' Ġunju tal-1962 huwa miżżewweġ u għandu 3 tfal. Wara illi studja fil-kulleġġ ta' San Luigi u kompla l-istudji tiegħu fl-Università ta' Malta sabiex lura fis-86 gradwa bħala avukat. Fil-2019 huwa kien inħatar bħala President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fejn matul it-terminu tiegħu kien mexxa lill-Kumitat f'perjodu ta' sfidi u kien introduċa wkoll numru ta' riformi illi immodernizzaw lill-partit.